Wara 10 xhur ta' dibattiti, battibekki fuq kollox ħidma fundamentali, l-4 wara nofsinhar il-Parlament aġġorna l-btajjel tas-sajf qabel jerġa' jitlaqqa f'Ottubru. Bħal-ewwel sentejn tal-leġislatura, din is-sena parlamentari kienet waħda kruċjali għal dan il-Gvern e kif kompla bit-twettiq tal-manifest elettorali fit-triq lejn soċjetà ġusta li tippremja l-bżulija. F'kummenti ma' One News, id-Deputat Prim Ministru Louis Grech fakkar uħud mill-liġijiet importanti u l-bidla fid-direzzjoni li dan il-Gvern mexxa fil-Parlament. Ta' min ifakkar u ta' min ngħidha li fit-3 snin ta' amministrazzjoni laburista naħħejna il-preskrizzjoni fejn jitlu l-klassi politika. Daħħalna liġijiet fuq il-kontroll tal-finanzjament tal-partiti. Għamilna riformi kbar fil-ġudikatura. Tajna aktar autonomija lill-Parlament. Ressaqt jien għattina qari l-adwar l-istandards ħajja pubblika tal-politiċi. Innemmen li din hija qabża kbira fejn tidħol il-kontabilità tal-istess politiċi. Grech fakkar ukoll kif l-ewwel liġi li introduċa dan il-Gvern kienet dik tal-whistleblower li Gvern Nazzjonalista ħalla fuq l-ixkaffa għal snin twal u għar li daħlet waslet għall-iskandlu tax-xogħlijiet tal-voti f'Għawdex. Al kontrarju, l-aħħar emendi importanti li għaddew mill-Parlament propju fl-aħħar jiem kienu dawk dwar l-aġir u l-attendenza tal-membri parlamentari, b'multa ta' 50 euro introdotta għal dawk li jfallu seduti mingħajr raġuni valida. Iżda fi kliem Louis Grech, l-aktar miżura importanti approvata fl-aħħar jiem kienet dwar it-twaqif ta' kumitat għal petizzjonijiet. Nemmen li din hija miżura ta' sinifikat kbir u sinifikat speċjali għaċ-ċittadini. Din isservi għal ma jafx bħala mezz li ċ-ċittadini jistgħu jagħmlu talba diretta lill-Parlament meta jkollhom xi petizzjoni partikolari. Lilin mill-Kamra ta' Deputati l-Kumitati jibqgħu għaddejjin b'laqgħat importanti, fosthom dik tal-4 filgħaxija bejn il-Kumitat tas-Saħħa u dak tal-Familja dwar l-introduzzjoni tal-Morning After Pill.